aħna dawk 800 miljun f'sena waħda biss naqqasnihom bin-nofs illi ma żidniex it-taxxi fil-waqt illi naqqasna l-income tax, fil-waqt li qed nagħtu lura lin-nies il-flus li nserqulhom, fil-waqt illi naqqasna il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma, programm wieħed biss minn flus tal-Unjoni Ewropea ħankunu qegħdin bi-3 miljuni nagħmlu d-differenza u naħseb jien insalvaw il-ħajja futura ta' 2000 żagħżugħ u żagħżugħa f'pajjiżna. Meta qed naraw kif inqasmu l-fondi Ewropej, ħudu paċenzja nippreferi nonfoq l-euros u l-miljuni fuq in-nies milli nonfoqhom fuq affarijiet oħra.